Ninsabu lesti, kliem ir-rappreżentanta permanenti ta' Malta għan-Nazzjonijiet Uniti fin New York, Vanessa Fraser, meta tkellmet ma' One News dwar il-mandat ta' siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti li Malta ġiet eletta biex isservi fih għal perjodu ta' sentej bejn l-2023 u l-2024. Il-Kunsill tas-Sigurtà huwa wieħed mill-organi ewlenin tan-Nazzjonijiet Uniti u għandu bħala responsabilità primarja tiegħu iż-żamma tal-paċi u s-sigurtà madwar id-dinja. Il-Kunsill huwa magħmul minn 15-il membru. Minn dawn 5 huma permanenti u dawn huma iċ-Ċina, ir-Russja, Franza, ir-Renju Unit u l-Istati Uniti, ir-rebbieħa tat-tieni gwerra dinjija. L-10 membri l-oħrajn mhumiex permanenti u jiġu eletti għal terminu ta' sentej mill-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti. Malta ġiet eletta biex isservi bejn l-2023 u l-2024 wara kampanja li wettqet bit-tema Sigurtà, Sostenibilità, Solidarjetà. Malta 185. L-Ambaxxatriċi Fraser spjegat li bitħejjija għal mandat Malta ilha mill-bidu Ottubru li għadda tattendi u tirċievi d-dokumenti kollha tal-Kunsill tas-Sigurtà. Iżda naturalment mingħajr dritt tal-kelma jew tal-vot. Dan għen biex mill-ewwel ta' Jannar pajjiżna ikun jista' jibda iservi mingħajr skossi. Dan huwa naħseb l-iktar challenge kbir li għandna fil-foreign policy tagħna. Sentejn huma twal, hemm ħafna konflitti, hemm 15-il konflitt li aħna nieħdu ħsieb niddiskutu qegħdin fuq l-aġenda ta' Security Council. Allura Malta sa tkun qiegħda fuq il-mejda ma' 14 oħra li ħajjiddeċiedu l-iktar policies importanti tan-Nazzjonijiet Uniti. Fost il-konflitti li se jkunu fuq l-aġenda hemm dawk tal-Ukrajna, tas-Sirja, tal-Kolombja, tal-Myanmar u tal-Mali kif ukoll il-qagħda tan-nisa fl-Afganistan. Fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti tul dawn is-sentej Malta se jkollha wkoll il-Presidenza darbtej. L-ewwel Presidenza se tkun fi frar li ġej u t-tieni waħda f'April tal-2024. Fi frar diġà nafu x'se jkun il-programm tagħna, se jkollna inizjattiva fl-ewwel nofs ta' frar li se jkun fuq sea level rise kif jolqot il-Gżejjer u s-sikurità tal-Gżejjer. Mbagħad fi frar jaqa' l-anniversarju l-ewwel sena anniversarju tal-gwerra tal-Ukrajina, allura ovvjament se jkun hemm ħafna meetings u diskussjonijiet fuq l-Ukrajina. L-ewwel ta' frar hemm ukoll l-anniversarju tal-Kuf Myanmar. Għanna programm mimli ħafna huwa xar qasir, imma ġanna l-programm, ġanna l-meetings kollha kif sa nipplejsjawhom. Barra minn hekk, Malta se tkun qed tippresedi wkoll numru ta' organi sussidjarji tan-Nazzjonijiet Uniti, fosthom dawk li jiffukaw fuq it-tfal u l-konflitti armati, il-ftehim mal-Iran dwar in-nukleali u s-sanzjonijiet kontra l-Al-Qaeda u t-Talibani.